Il-professur Henry Frendo preżenta numru ta' dokumenti storiċi miktuba minnu nnifsu lill-Arkivju Nazzjonali. Dan sabiex jiġi preservat il-wirt nazzjonali ta' pajjiżna. Id-dokumenti jinkludu noti, intervisti, riċerki u ritratti relatati prinċipalment mal-istorja ta' Malta matul l-aħħar 200 sena. Fid-diskors li wassal f'din l-okkażjoni il-professur Frendo fakkar li l-Arkivju Nazzjonali għandu importanza kbira u jiġbor fih dak kollu li l-poplu Malti jagħmlu nazzjon. Jiena riċerkajt fil-diversi arkivi, ġifieri Italjani, Ingliżi, Franċiżi. U li jibqa' xi ħaġa minnhom daw f'post organizzat illi huwa wkoll rikonoxxut fil-liġi. Naħseb li huwa vantaġġ għall-poplu. Min-naħa tiegħu l-arkivista Charles Farrugia irringrazzja lill professur Frendo ta' din id-donazzjoni filwaqt li saħaq li permezz ta' dawn id-dokumenti se jitkabbar il-prestiġju tal-Arkivju Nazzjonali. L-Arkivju Nazzjonali għandu l-iskop li jippreserva il-memorja kollettiva tan-nazzjon Malti. Però barra minn hekk, barra dokumentazzjoni governattiva li tiġijaw, aħna naċċettaw ukoll dokumentazzjoni illi jkun fiha ċertu portata nazzjonali. F'dal każ għandna persuna illi ħadem f'diversi karigi, bniedem akademiku, bniedem illi ħadem ta' editur ta' gazzetta, bniedem l-immili ta' ħafna f'diversi fronti. U allura dik id-dokumentazzjoni illum il-ġurnata meta tkun miftuħa issa aktar il-qoddim għall-pubbliku ħadd tkun ukoll ta' għajnuna għal riċerkaturi futuri. L-istoriku Henry Frendo gradwa l-ewwel darba mill-Università ta' Malta fl-1970. Bħala student kien attivist f'diversi għaqdiet u waħda mill-inizjattivi li kien għamel flimkien ma' sħabu kienet il-petizzjoni Djar għal Maltin. Fil-fatt permezz ta' din il-petizzjoni kienu nġabru madwar 47,000 firma sabiex il-gvern ta' dak iż-żmien jagħti priorità li djar għal Maltin u jitnaqsu l-prezzijiet eżorbidanti ta' djar. Frendo rimarka li l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien George Borch Olivier kien apprezza immens l-impenn tal-istudenti li ħadmu favur xewqat nazzjonali. U fil-fatt fil-budget li kien imiss, il-Prim Ministru Borch Olivier kien iddedika fondi kbar għal housing. L-istoriku Henry Frendo serva wkoll bħala editur tal-Gazzetta l-Ħajja li kienet popolari fit-tmeninijiet. Matul dan il-perjodu serva ta' pionier u studja dwar Manuel Demek li kien riformatur soċjali Malti kontroversjali li dak iż-żmien kien fil-biċċa l-kbira minn si.